Il-kap nazzjonalista Bernard Grech irtira weda kbira fuq l-ambjent wara illi ntebaħ li għamel froġa. Dan kien is-sentiment fil-gazzetti tal-ħadd fuq il-wediet firħa ta' Grech fuq l-ODZ. Il-wediet ta' Bernard Grech li semmihom b'tant pompa fi żmien l-attivitajiet tal-Partit għall-Indipendenza qed jaqgħu waħda waħda. Konferma ta' dan kienu artikli fuq il-Malta Today u The Malta Independent. Fil-fatt il-Malta Today qalet li l-kap nazzjonalista mar lura minn dak illi qal meta beda jaffaċċja kritika minn nies fis-settur e kif bil-proposta tiegħu kull żvilupp anka wieħed żgħir ta' bidwi falqa irid jgħaddi bil-vot ta' 2/3 fil-Parlament. Fil-fatt James De Bono kiteb fil-Malta Today li dak li rid Bernard Grech għajjem tħassib. Imbagħad fit-tweġibiet li l-Partit Nazzjonalista ta' lill-Gazzetta, Bernard Grech bela kliemu u rtira dak illi wieħed. Anki l-Independent innotati li l-weda primarja ta' Bernard Grech għall-ambjent għajmet tħassib u konfużjoni. L-Independent qalet li mhux kull applikazzjoni għal żvilupp fuq art verġni tfisser żvilupp ta' lukanda jew appartamenti fost oħrajn. L-Independent żidet tgħid li ħafna mill-applikazzjonijiet għal żvilupp fuq art ODZ tkun relatata mal-bidja jew bini ta' ħitan tas-sejjieħ. Bekk bil-proposta ta' Bernard Grech il-bdiewa kienu jispiċċaw iridu jmorru qudiem il-Parlament biex ikollhom il-permessi meħtieġa tal-iżvilupp flok għand l-awtorità tal-ippjanar. Fil-waqt li dawn il-gazzetti jinnotaw li Bernard Grech daq diġà l-irtirata fuq weda li jagħmel biss ftit jimilu, fuq il-fosos f'intervista ma' One News, il-kap nazzjonalista kien diġà konferma li rtira xi ħaġa illi għaxxaqa bil-kbir fuqha. Mal-ġurnalist Colin De Guara Bernard Grech waħħal fil-medja anki jekk il-ġurnalist kwatalu kelma b'kelma kliemu stess. Inti kont kategoriku u għed dan il-klim. Jinbidel biss u jsir żvilupp biss barra l-iżvilupp, vot 2/3 fil-Parlament. Allura bidwi li qed jagħmel Kamra tal-Għodda, bidwi li qed jagħmel biċċa ċangatura, trejqa dan ukoll irid tal-Parlament ta' 2/3. Jfisser li jiena Colin bħala inti ġurnalista u anke avukat, ma kontx nistenna li inti anke temmen, vera jgħad mal-wan, mux li temmen il-narrativa tal-wan. Iżda fuq kollox kliemu stess kixfu u ikkonferma illi ħawat taħwida nobis. Jinbidel biss u jsir żvilupp biss barra mill-iżvilupp b'vot 2/3 fil-Parlament.